Il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jkun qed jagħti għajnuna finanzjarja ta' 10,000 euro lil kull koppja li tibda tgħix jew tirritorna f'Għawdex. Din hija biss waħda mill-wediet li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jindirizza folla numeruża li attendiet tal-attività taħt it-tinda fix-xahar Għawdex. Aħna ser noħorġu b'inċentiv finanzjarju illi kull koppja żagħżugħa illi tibda familja tissetilja f'Għawdex jew inkella tiġi lura koppja jew familja minn Malta u terġa' tissetilja f'Għawdex, nirrepeti, jiġifieri jew koppja illi għadha ser tibda Għawdxija ser tibda l-ħajja hawn f'Għawdex, jew inkella koppja jew familja li diġà qiegħda f'Malta biex inħajruha terġa' tiġi f'Għawdex. Aħna ser nipproponu fil-programm elettorali inċentiv finanzjarju ta' 10,000 euro biex dan nagħmluh possibbli. Ħalli konkretament nuru illi aħna rridu l-familji Għawdxin irabbu familja f'Għawdex. Matul l-attività politika, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar numru ta' wediet li se jkunu qed jolqtu mill-qrib il-ħajja tal-Għawdxin. Fost dawn, Gvern Nazzjonalista jwijat li għamel lil Għawdex bħala gżira reġjun permezz ta' emenda fil-Kostituzzjoni li twassal biex jitnieda proċess biex jitwaqqaf Kunsill Reġjonali għal Għawdex li jkun jista' japplika għal fondi tal-Unjoni Ewropea li jistgħu ilaħqu il-250 miljun euro. Fil-programm elettorali, il-Partit Nazzjonalista ser jintrabat illi Għawdex jiġi dikjarat bħala gżira reġjun permezz ta' emenda fil-Kostituzzjoni. U fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna għall-ewwel darba jkun hemm rikonoxximent kostituzzjonali għal Għawdex bħala gżira reġjun. U minn din allura jitwielet proċess illi permezz tiegħu nagħmlu liġi sabiex biha inwaqqfu Kunsill Reġjonali għal Għawdex apposta. Kunsill Reġjonali biex jieħu ħsieb l-affarijiet għal Għawdex separat mill-Ministeru ta' Għawdex u illi għax ikun kunsill rikonoxxut uffiċjali fil-liġi u fil-Kostituzzjoni ser ikun jista' jagħmel xi ħaġa oħra. Ser ikun jista' japplika għal fondi tal-Unjoni Ewropea, jinnegozja pakkett ta' fondi għal Għawdex apposta mal-Unjoni Ewropea u nixtieq inħabbar illi dan mhux biss jista' jsir, dan mhux biss ser isir, imma l-pakkett finanzjarju li nistgħu ninnegozjaw għal Għawdex huwa pakkett li jista' jlaħħaq sal-250 miljun euro għal Għawdex. Flimkien ma' dan, il-weda li l-Ministeru ta' Għawdex jissaħħaħ u li dan ikun taħt il-lenti tal-Kunsill Reġjonali. Simon Busuttil tenna l-weda li Gvern Nazzjonalista jagħti lura lill-Għawdxin l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Mal-ġurament ta' kabinet ġdid, ta' Gvern Nazzjonalista ġdid, xahar ieħor, il-Ministru ta' Għawdex l-ewwel ħaġa illi jrid jagħmel mhux imur il-Ministeru San Franġisk, l-ewwel imur l-isptar u jgħidilhom jien ġejtaw biex l-isptar tagħna nagħtih lura lill-Għawdxin. Hekk irid jagħmel, l-ewwel imur l-isptar. Biex kulħadd ikun ċar x'għandi f'moħħi u d-determinazzjoni li għandi fuq l-isptar, għax l-isptar huwa tagħna u rridu neħduh lura. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar l-aċċess bejn Malta u Għawdex bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jwijat li jekk kif jintemmu l-istudji jibda immedjatament ix-xogħol fuq il-mina bejn Malta u Għawdex. Flimkien ma' dan isir fast ferry bejn Għawdex u Malta u jerġa' jingħata bidu għas-servizz tat trasport marittimu tal-merkanzija li neħħa Joseph Muscat. Żewġ affarijiet illi nagħmlu mill-ewwel. Fast ferry service għal passiġġieri bejn Għawdex u Malta u trasport marittimu għal merkanzija
illi Joseph Muscat neħħa aħna nerġaw indaħluh mill-ewwel anki għaliex ħarbat lin-negozju għawdex. Dawn il-wedi kontrastaw bil-kbir ma dak li wieħed Muscat 4 snin ilu. Il-weda ta' Cruise Terminal, Casino, Dar tal-Anzjani, Orti Ġdid u Jott Marina. Wedi li kollha baqgħu fuq l-iskaffa. Jina però ntik suġġeriment. Oħroġ mal-Partit Demokratiku, illi huwa parti mill-forza nazzjonali illi ħloqna flimkien bejn il-Partit Nazzjonalista u il-Partit Demokratiku. Ikkontesta l-elezzjoni ġenerali għaliex l-għamil dan il-pass, għamel il-pass li jmiss biex naraw illi din l-sfida illi għanna komuni jekk inti vera qed tħoss bħali li l-Partit Laburista u miegħu il-pajjiż ġie hijack, ejja nelbu din l-sfida. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar id-dikjarazzjoni ta' Godfrey Farrugia li ħabbar li mhux ser jikkontesta mal-Partit Laburista. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jappella lil Godfrey Farrugia biex jikkontesta mal-Partit Demokratiku u jkun parti mill-Forza Nazzjonali. Simon Busuttil tenna li l-Partit Nazzjonalista huwa kburi li huwa l-partit li se joħroġ l-ewwel programm politiku speċifiku għall-Awċin. Programm li se jkun qed jaċċerta li jsaħħaħ il-livell tal-għajxien tal-Awċin.